Inħalli l-nies jiġġudikaw infixkilx lil Partit Laburista jew le. Sostna dan Joseph Muscat ma' Net News wara li staqsejni x'jaħseb dwar il-fatt li Robert Abela qed ifarfar id-diżappunt elettorali fuqu. Dan kif wara r-riżultat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-Kunsilli Lokali ra li l-Labor jitlef eluf ta' vot il-maġġoranza f'għaxar kunsilli lokali bl-inkwiet fiħdan iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista ma waqafx. B'numru ta' esponenti laburisti joħorġu b'mod voċiferu jikkritikaw li tmexxija ta' Abela u t-tim tiegħu. Sorsi fiħdan iċ-Ċentru Laburista saħħu ma' Net News li l-mexxej tal-Labor ħada kontra dawk il-kandidati li ħallew lill-eks Prim Ministru Muscat jirkbilhom il-karru fosthom l-MPs Laburisti Alexa Ġussaliba u Daniel Attarte illi jidher li dabru ċamata mingħand Robert Abela ftit tal-jiem wara d-9 ta' Ġunju. Madankollu Muscat insista li hu ma rikeb fuq il-karru ta' ħadd u mar fejn saret l-stedina. Jilli nagħmel u li għamiltu dejjem fuq stedina ta' ħaddieħor u biex ngħin il-Partit Laburista. Issa jiġġudikaw in-nies jekk jien ngħinu xew infixklux il-Partit Laburista. Mistoqsi dwar l-allegazzjonijiet li qed jagħmel l-eks uffiċjal tiegħu f'Kastilja Neville Gafa, ċewwe li hemm deputati Laburisti li ħassru l-vot tagħhom fl-aħħar elezzjonijiet, Joseph Muscat qari li dan diffiċli biex tipprovah b'evidenza. Fl-aħħar jiem Gafa u diversi esponenti Laburisti li tkellmu ma' Net News saħħu li Abela u t-tim tiegħu qed imexxu lil-Labor bit tal-ħadit u biża' fejn kulħadd imwerwer jikkritika għaliex jirċievu t-teddid. B'rabta ma' dan kollu Muscat sostna li wara dan it-telf ta' voti huwa normali li jkun hemm sentiment simili ċewwe ta' qasma li hemm fih dan il-Partit Laburista. Kellmuk minnaħa forsi xi esponenti Laburisti b'din il-qasma li hemm forsi avviċinawk, forsi ħossuhom komdi iktar miegħek. Ħanejdlek. Fil-politika normali li jkun hemm ċertu dissens, il-kwistjoni kollha hija li f'dawn l-elezzjonijiet tista' tgħid li l-Partit Laburista naqqas il-voti. Hija verità. Intant Muscat insista illi Robert Abela għandu jisma' mill-messaġġ mibgħut mill-poplu fl-aħħar elezzjonijiet. Kien hemm messaġġ mibgħut lill-Gvern li jrid jbiddel ċertu affarijiet, issa x'inhuma dak jinterpretah il-Prim Ministru u jimxi minn hemm għax hu l-mexxej. Dan wara li f'nofs kampanja elettorali nies qrib ta' Muscat inkluż Martu Michel sejħu għal folla nies biex jinġabru quddiem il-qorti fl-ewwel jum illi l-eks Prim Ministru tressa quddiem il-Maġistrat Montebello akkużat fost oħrajn bi frodi u ħasil ta' flus b'rabta mal-inkjesta Vitals. U minkejja li tqiegħed taħt ta' akkuża flimkien ma' Konrad Mizzi u Keith Schembri, Joseph Muscat ma jridx jirriżenja minn chairman tal-Malta Premier League. Dan hekk kif tittaljem ilu b'digriet tal-Maġistrat Rachel Montebello, il-qorti ddeċidiet li Muscat jitqiegħed taħt ta' akkuża fuq akkużi relatati ma' korruzzjoni fil-kuntratti tal-isptarijiet wara l-inkjesta Vitals. Għaldaqstant Net News staqsal il-Muscat u x'se jkun qed jieħu pass lura mill-pożizzjoni tiegħu fih dan l-MPL fid-dawl ta' dan. Bl-eks mexxej tal-Labor farfara fuq it-timijiet tal-futbol hekk kif sostna li la darba l-klabs lokali ma jkunux iriduh u iwarrab. Il-klabs qedtilhom il-mument li taraw li jintoqol għalikom jien lesti warrab, warrabt minn Prim Ministru mhux ħanoqgħod niddejjaq li warrab minn chairman tal-Premier League. U il-mument li nara il-klabs ma jkunux iriduni jien min imwaħħal ma' imkien. Francesco Catania, għal Net News.